Il-konkors annwali National Enterprise Support Awards hija kompetizzjoni lokali miftuħa għal żewġ sezzjonijiet separati, waħda għal kunsilli lokali u l-oħra għal awtoritajiet pubbliċi, organizzazzjonijiet nazzjonali, sħubiji pubbliċi privati, programmi edukattivi u organizzazzjonijiet tan-negozju. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Chris Cardona u s-Segretarju Parlamentari Jose Herrera taw dettalji ta' kif wieħed jista' jipparteċipa. B'kollox se jkunu qed jingħataw massimu ta' 60,000 euro fi premjijiet bl-applikazzjonijiet huma miftuħa sa 13 ta' Mejju 2013. Il-Ministru Chris Cardona qal li dan il-Gvern jaraf li rwol tiegħu bħala regolatur u faċilitatur li jagħti direzzjoni ekonomika ċara. Huwa qal li dan se jmexxi politika li tagħti l-akbar spazju lis-settur privatu self-employed biex ikunu l-mutur ewlieni tal-ekonomija. Politika li tnaqqas il-burokrazija żejda l-government induced cost. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera qal li l-ħafna attivitajiet li qed isiru mill-kunsilli lokali huma xhieda tal-interess fil-lokalitajiet li gvern ġdid ser ikompli jkattar. Dr. Jose Herrera qal li l-viżjoni ta' dan il-gvern idik li l-kunsilli lokali jkunu fuq ix-xaqliba tal-familji u n-negozji u dan ser isir permezz ta' linja ta' politika ċara li l-gvern ser jintroduċi fuq il-qbija tal-kunsillira. Dr. Herrera qal li dan il-konkors jifforma parti mill-missjoni li għandu dan il-gvern għal kunsilli lokali fejn se jkun qed jaħdem biex fl-okkażjoni tal-20 sena mit-twaqqif tal-kunsilli bħala gvern lokali ikunu premjati b'qabża ta' kwalità.